X'saħħa għandha ħarsa meta il-mami jew id-dedi ħarsu lejkom. Iħarsu lejkom il-mami u d-dedi kultant iwa jew le? Iwa, mhux hekk, iħarsu lejkom. U jħarsu lejkom imma bajnejhom minn berqejn. Intom x'tindunaw meta jberqu lejkom, meta jħarsu lejkom bl-ikraħ, x'tindunaw? Għamilna xi ħaġa ħażina. Hekk jew le? Imma meta jħarsu lejkom biħlewwa, bimħabba, biħniena, intom xi tħossu? Tħossu l-imħabba tal-mami u d-dedi. Hekk jew le? Fil-Vanġelu tal-lum li għadna kif smajna twil hemm ħarsa li għandna bżonna kollha kemm aħna. Il-ħarsa ta' ħniena li Ġesu jitfa' fuq Pietru wara li dan, dritt wara li dan lil dawk ta' madwar jgħidilhom għal 3 darbiet ma nafux. Ma nafux. Saħansitra sal-luqa jgħidilna jibda jisħet u jidej li ma jafux. Aħna għandna bżonn ta' din il-ħarsa ta' ħniena, ta' din il-ħarsa ta' mħabba. Mod speċjali fid-dinja li qed ngħixu fiha li m'għandniex ċans inħarsu lejn xulxin. Għandna ħafna mezzi u modi kif nikkomunikaw, imma m'għandniex ftit ħin biex noqogħdu inħarsu lejn xulxin. Din il-ġimgħa li qed nibdew hi l-ġimgħa li fija se ntawlu din il-ħarsa ta' mħabba li Ġesu għandu għal kull wieħed u kull waħda minna. Mhix ħarsa ġenerali bħal tiegħi, jien qiegħed inħares lejkom b'mod ġenerali. Imma ħarsa li tinfet l-għajnejn, il-qalb, l-istorja, il-familja ta' kull wieħed u kull waħda minnkom. Ħamis ix-xirka fil-għaxija, anke fil-għodu ma fil-għaxija. Il-ġimgħa l-kbira, iċ-ċelebrazzjoni tal-adorazzjoni tas-salib u il-velja tal-għid. Huma 3 mumenti li se jġebdu, se jtawlu din il-ħarsa ta' mħabba li aħna tant għandna bżonn. Il-mulej Ġesu jagħtina llum li nitqanqlu, li nitħeġġu biex inkunu hawn, biex nipparteċipaw, biex nieħdu sehem ħalli ngawdu mill-imħabba li toħroġ minn dawn l-għajnejn mimlija ħniena għal kull wieħed u kull waħda minna.